inkapaċitat u miskin. Hekk għajru lil Matthew Ketkuti, żagħżugħ b'diżabilità il-Partitarji Nazzjonalisti barra l-bini tal-qorti. Matthew li huwa membru tal-Eżekuttiv tal-Forum Żgħażagħ Laburisti li ngħaqad mal-kollegi tiegħu f'dimostrazzjoni biex iqajjem kuxjenza dwar double standards ta' Simon Busuttil b'dispjaċir kbir irrakkonta kif safa attakkat bid-diżabilità tiegħu mill-irjus sħuna. Kien hemm ammont ta' nies esponenti tal-Partit Nazzjonalista li bdew jindirizzawni bħala persuna inkapaċitat u bħala persuna li qiegħed hemmhekk biex jitħassruni in-nies. Matthew jaħdem bi sħiħ favur l-inklużjoni tal-persuni b'diżabilità fis-soċjetà u fl-isfera politika. Għaldaqstant il-kliem dispreġġattiv tal-esponenti nazzjonalisti iktar weġġawh. Ma naħsibx illi dan huwa mod polit u mod li għandu iseħħ fit-2016 għaliex fejn aħna bħala partit u jiena personali illi nipprova naħdem ħafna biex is-soċjetà Maltija tkun inklusiva. Ma naħsibx li huwa fair illi jiġi xi ħadd u jgħidlek li inti qiegħed hemmhekk bħala bniedem miskin jew inti inkapaċitat. Iżda b'maturità li tisboq kull attakk baxx li sarlu, Matthew wassal dan il-messaġġ. Persuna b'diżabilità qatt ma tieħu gost jew qatt ma tkun tixtieq li xi ħadd jitħassarha. Persuna b'diżabilità trid biss illi nies li jissejħu mingħajr diżabilità jagħtuha l-opportunità jgħinuha biex tiġi on a level playing field mal-kumplament tas-soċjetà biex tkun tista' tkompli tevolvi. L-istess kien l-appell ta' Oliver Scicluna, President tal-Kummissjoni għal Persuni b'Diżabilità. Qed nispiċċaw naqgħu f'ċertu livelli baxxi li fl-opinjoni tiegħi jekk sar hekk u m'iniex qed niddubita lil Matthew dak huwa l-inqas livell li tista' taqli tuża kundizzjoni jien ma nsejħelix diżabilità, xi diżabilità tiġi maħluqa mis-soċjetà li tuża kundizzjoni ta' persuna biex tumiljah. M'għandha tintuża naħseb qatt u nikkundanna bisħieħ l-affarijiet kif ġraw.